Waqt attività politika fil-lokalità ta' Witilajn, il-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar il-prijoritajiet tan-nies u l-prospetti ambjentali ta' Gvern Laburista li qed jimmaterjalizzaw fi proġetti ewlenin fosthom fiż-Żonqor u l-eks Pixxina Nazzjonali f'Witilajn stess. Il-Prim Ministru fakkar kif il-Gvern tal-kelma wkoll fil-kampanja elettorali ta' sentejn ilu li tinstab soluzzjoni biex iż-Żonqor jibqa' mhux mittiefes. Apparti iż-Żonqor hemm ukoll l-eks Pixxina Nazzjonali li wkoll se tgħaddi għand il-komunità ta' Witilajn, però Dr. Abela saħaq li dan mhuwiex kollox. Imma l-kelma li qed nagħti hawnhekk lill-komunità kollha ta' Witilajn hija li malli jingħala il-proċess parlamentari biex bih l-art u l-pixxina tingħata lill-komunità ta' Witilajn. Jien ma rridx li nibqa' nara l-pixxina fl-istat li qiegħda llum, u allura minn hemmhekk jitlaq proċess biex nagħtu pixxina state of the art lill-komunità ta' Witilajn li tkun tista' tintuża mill-isportivi kollha. Dr. Abela sostna li huwa dan il-pjan li kien maħsub u mwettaq f'dawn is-sentejn, kif ukoll turija ċara ta' kemm qalb il-Partit Laburista tħabbat fil-post tajjeb. Hawnhekk irrefera wkoll għall-impjant ta' riċiklaġġ li se jkun qed jingħalaq fi żmien li ġej. Qal li dan se jsir mhux bakketta maġika imma b'viżjoni u b'riformi li qed isiru fl-immaniġġjar tal-iskart. Tajna kelma illi l-impjant ta' riċiklaġġ li propju qiegħed ftit metri l-bogħod minn hawnhekk se nkunu qegħdin nagħlquh. Tajna dik il-kelma se naslu u dik il-kelma se nżommuha u l-impjant ta' riċiklaġġ se jkun qiegħed jingħalaq. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru tenna li wara li sar il-proċess biex Ħondoq ir-Rumin jiġi salvat darba għal dejjem, issa se jinbeda l-proċess imwiet li jiġu aġġornati l-pjani lokali ħalli l-bqija ta' Witilajn tinżamm kif inhi llum. Hawnhekk Dr. Abela tkellem ukoll dwar Witinċita, spazju miftuħ li issa jista' jitgawda mill-familji Maltin u Għawċin. Il-Prim Ministru sostna li din il-wieda tingħaqad ma' kull għandna ta' riformi oħra li ġew imwieda fil-manifest Malta flimkien u li fl-aħħar sentejn bdew jissarfu ir-riżultati dwarhom. U kemm għandna minn dal-pjanijiet għexieren ta' proġetti li qed jimtmexxew il-qudiem minn entitajiet differenti fosthom minn Project Green illi tafas fuq il-proġetti miftuħa u ambjentali għall-familji tagħna. Għalhekk l-għażla ta' 8 ta' Ġunju hija waħda importanti ħafna.